Senjuri, inselmilkom dan huwa l-programm Ribna ftit minuti kollox, pero dawk li ftit minuti nkunu qegħdin naqsmuhom magħkom sabiex tibqgħu aġġornati dwar dak kollu li qed iseħħ madwarna. Naturalment ukoll b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-btajjel pubbliċi, il-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Kien grazzi għall-Gvern Laburista li reġa' rat lura dawn il-btajjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa li kieku ma kienx għall-istess Gvern Laburista dawn il-festi wieħed kien jitlifhom. Fatti ninsabu f'bidu ta' sena ġdida li kieku kellna nħarsu lejn din is-sena, inti li qed issegwina kont titlef bejn 4 u 5 tiem ta' ġranet tal-if li jaqgħu fuq festi pubbliċi li jaqgħu lejn tmiem il-ġimgħa. Ħanħalli fidejn Nora, ħalli tina spjegazzjoni ħafna iżjed dettaljata u jkun jista' jħolqilna wkoll kontrast dwar dak li rat lura Gvern Laburista dejjem favur il-ħaddiem. Insegwu. Fl-2005, Gvern Nazzjonalista kien neħħa dritt tal-ħaddiema li jgawdu l-festi pubbliċi li jaqgħu is-sibt jew il-ħadd. Ejja nagħtu ħarsa lejn il-festi pubbliċi għal din is-sena. Mela kieku kienu jintilfu 4 tiem. Gvern Nazzjonalista minflok ra kif jinċentiva l-ekonomija, ra kif inqar id-dritt tal-ħaddiema li qattaw ħin ta' kwalità mal-familja. Isimgħu din. Illi rridu niddefendu il-postijiet tax-xogħol ta' dawk il-ħaddiema li jista' jkun jekk ma niddefenduhomx mhux 4 tiem lif ikollhom mal-familja, imma 365 ġurnata lif mal-familja għax itilfu il-post tax-xogħol. Hekk kien il-mod kif il-Partit Nazzjonalista kien isolvi s-sitwazzjoni billi beżza lil ħaddiema. Qalulna ċedu 4 tiem lif. Il-Ministru Nazzjonalista ta' żmien kien għalhekk. Min irid ikun qisu ostrich u jitfa' rasu fir-ramel u jassumi li għax tafa' rasu fir-ramel xtaħba u proteġa lilu nnifsu, jibqa' f'nofs it-triq u tajru karozza. L-argument kollu kien li taħt Gvern Nazzjonalista il-kompetittività trid tiġi mit-tnaqqir ta' drittijiet tal-ħaddiema. L-argument tal-Gvern dwar għaliex ħadin il-miżura huwa fl-isfond li l-ewwel nett pajjiżna għandu numru tajjeb ta' lif meta ikkomparat mal-pajjiżi l-oħrajn kollha. Illi sfortunatament mhix ix-xewqa tagħna qed jirrendi li l-pajjiżna mhux kompetittiv. Il-ħaddiema grazzi għall Gvern Laburista reġgħu qed igawdu l-festi pubbliċi kollha, anke dawk li jaqgħu is-sibt u l-ħadd. Grazzi lilek Nolan tal-li għaddejtilna dik l-informazzjoni, aġġornament qasir, miżura oħra favur il-ħaddiema Maltin u Għawċin li grazzi għall-Gvern Laburista li rat lura il-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa, miżura oħra wkoll ta' tgawdija favur il-familji Maltin u Għawċin li jistgħu jgawdu iżjed ħin ma' dawk li iżjed eżjiż tagħhom. Għalissa qribna jispiċċa hawn jieqaf hawnhekk però nħeġġukom terġgħu isseguna mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Grazzi ħafna talli kontu magħna, nintaqgħu l-programm li jmiss.